Minn ċkunitu beda jdoq fis-sekondarja ma' sħabu u issa qiegħed idoq ma' DJs rinomati barra minn Malta u sar ikona fix-xena tad-divertiment lokali. Din hija l-istorja ta' Daniel Briffa, DJ ta' talent kbir, magħruf aħjar bħala Id-Debri. Għal dawn l-aħħar 9 snin Daniel kien ilu jdoq b'impennu passjoni kbira mindu kellu bis 15-il sena u għalhekk wara x-xena tad-divertiment Maltija tikber u tevolvi għal waħda li tiġi mqabbla ma' dik fi biża. Ma' News Daniel tkellem dwar kif sar interessat dan l-arti minn età żgħira u ta' 15-il sena beda jdoq f'avvenimenti żgħar. Wast armana kif illum il-ġurnata meta jkun fuq il-palk ix-xewqa tiegħu mhux biss li jagħti lil min ikun hemm qudiemu spettaklu iżda li joħloq memorja għal kull min ikun preżenti. Nemmen li ħafna minn nies li qegħdin fil-mużika u fl-arti u fil-medja l-aktar ħaġa li jridu jakkwistaw hija legati. Ġifieri jiena meta żmien tiegħi bħala DJ jispiċċa rrid li nħares lura jew ħadd oħra ħares lura dak għamel ħoss, biddel xi ħaġa, fim dak il-lejl Debri għal mod tal-kelma, tifhimni. Allura l-aktar ħaġa li għalmenu jiena I seek to do meta mmur fuq il-palk hija li jenqabba ċaħat il-bar tiegħu noħloq memorja u nibni xi ħaġa li ħadd ieħor ma jistax jagħti speċi. Ħalli mbagħad bħal kull arti, so to speak, kind of tħalli l-messaġġ tiegħek. Ta' spiss Daniel ikollu l-opportunità jiltaqa' ma' DJs barranin rinomati li jkunu qed idoqqu f'pajjiżna u miegħu jistqarru kif Malta timpressjonhom bil-ġmiel tagħha u anke bix-xena tad-divertiment li għandha minkejja ċ-ċokol tagħha. Fil-fatt, spjega kif tul is-snin u wara diversi bidliet fix-xena tad-divertiment lokali hekk kif bl-għajnuna tal-artisti, l-organizzaturi u kull min għandu x'jaqsam f'dan is-settur, l-avvenimenti qed jittellaw b'mod ferm aktar professjonali. Apparti minn hekk Daniel spjega wkoll kif iħoss li l-ħolm tiegħu qed isiru realtà f'dawn il-mumenti li jiltaqa' ma' artisti famużi meta jkun imsiefer jew ikunu qegħdin f'pajjiżna. Tixtri magazin ta' DJ Meg u tara dan nies fuq il-cover u tgħid kemm huwa tal-bliħ u mbagħad tiġi hawnhekk u jew toħdilhom bidejhom qabel jitilgħu jdoqqu jew tkellimhom ftit żgħira wara għalija qed ngħix il-ħolma tiegħi huwa nur kbir u ovvjament nista' nitgħallem minnhom dan nies. Reċentament huwa siefer biex idoq f'avveniment barra minn Xtutna għat-tieni darba fil-karriera tiegħu hekk kif l-ewwel darba li siefer biex idoq kien ftit xhur qabel il-pandemija fejn ftit wara l-avvenimenti tad-divertiment kienu wafqu kompletament madwar id-dinja. Minkejja dan in-nuqqas ta' attività fid-dinja tad-divertiment waqt il-pandemija, Daniel xorta waħda sab opportunità sabiex ikun kreattiv. Ma nastqar kif sal-lum il-ġurnata waħda mill-aktar produzzjonijiet tiegħu li jsammulu n-nies hija l-verżjoni tiegħu tal-kanzunetta ta' serja Malti popolari. Spjega kif meta kienet jaħdem fuqha qatt ma basar li din se tinħabb daqshekk min nies li segwu. Mort id-dar u qatt nilab naqra u għamilt il-beats ta' warajja ġifieri u għaddu hija nitfaħħa TikTok. U għax nipprova nżomm ruħi attiv kemm jista' jkun fuq is-social media kollha. U tfajta u naraf mort norqod jew hekk u mbagħad qomt. U kellha xi 10,000 view. Għattilla allu speċi għaddi vera sjera tajjeb, ma tantx kelli affarijiet li kienu qed imorru tajjeb bħala daqshekk bħala numri. Il-karriera ta' Daniel żgur mhux forsi se tkompli tikber u bħalissa fl-istaġun tas-sajf huwa impenjat diversi avvenimenti fejn kull ġimgħa jagħti spettaklu lil kull min jisimgħu idoq.